Inkomplu nduru aktar pazjenti. Niltaqgħu ma' Karl, ġuvni ta' 23 sena. Ftit ta' żmien ilu Karl iħoss xi boċoċ fonqu. It-tabib tiegħu jibatu jagħmel xi testijiet. Xi ntatni l-aħbar bdiet tgħid li għandek Hodgkin lymphoma jew għatlemma kanser jien jew hekk, qalt li huwa tip ta' kanser ma jitfejja u hekk. Karl jieħu l-kimoterapi u jgħaddilu. Karl u t-tfajla tiegħu Angie jibdew jaħsbu għaż-żwieġ. Mbagħad f'dawk is-seven months saqsejni nistgħu x'we can carry on, għalna mela le, għalna speċi Karl is healthy, nistgħu nkomplu naħsbu fil-futur tagħna speċi. Iżda wara seba' xhur, il-kanċer jerġa' jitfaċċa. Reġgħu bdew lill-kimo u erġgħu jitħadd tip ta' kimo differenti. Tawni erġgħu jitħadd xar u xar kimo. U bejnietom in-bitwinhom il-tpesken u fil-pesmen ir-riżulta li beda jaħdem il-kimo. Ma sakemm tlajt hawnhekk, reġa' kelli t-tielet rileb, għalli reġa' ġi lura t-tielet darba. U għax kelli nitla' hawnhekk jien biex nagħmel it-transplant. Minkejja d-diffikultajiet Karl u Angie ma jaqtawx qalbhom. Tax doħda bekbir u ma nibgħu niġġieldu nipprovaw. Il-priorità huwa Karl u s-saħħa tiegħu, bat meta mmorru lura nerġgħu nibdew naħsbu fuq it-tieċ u fuq id-dar ovvjament. Fejn immorru daw il-flus tajt miljun euro u hekk flus kbar, imma fil-verità jkollok kemm ikollok flus. Mhux biżejjed x'in tiġi f'din is-sitwazzjoni hekk hawnhekk tonfoq flus kbar ħajja u hekk fejn tgħix. Għalħas ma jkunux fejt u l-Puttinu Community Chess Fountain neħħi l-kappellina għax bis-saħħa tagħhom jagħtaw, bis-saħħa ta' l-kura li tieħu hekk li tiswa flus kbar ħafna, li kieku ma jkollokx hekk, inti l-ħajja tiegħek ġifieri jisa' spiċċat, tifhem li minnaqra li jkollok tittati. Jien kont nagħti qabel qas qatt ma ddit li merrasi fatt li ħadd iġi bżonn daw il-fondazzjonijiet, qed tifhem ma fil-verità li jagħmlu ħafna u ħafna u ħafna ġid. Dibent li tkun il-bott mill-familja u ħafna aktar dwejja u hekk minn Malta minn pajjiżek.